Fl-aħħar 10 snin il-Pulizija solvit 3 kwarti tad-delitti li seħħew f'Malta. ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qalu li bejn l-2013 u l-2023 inqatlu 57 persuna. Intervistat minn TVM News, l-Assistent Kummissarju tal-Pulizija Keith Arnaud qal li minn dawn is-57 delitt il-Pulizija solvit u għalqet 43 każ. Lil minn dan, id-delitti li seħħew mill-2018 il qoddim ġew solvuti kollha. Is-Sur Arnaud qal li normalment dejjem ikun hemm raġuni wara d-delitt. Meta jinqatel persuna ħafna midrabi sakemm ma jkun xi ħaġa istantanja bħal ngħidu aħna ġlida ġobar jew każ li jkun ġi commissioned sewwa, ir-raġuni jkun hemm biex persuna tinqatel. Jekk hemm raġuni, ċ-ċansijiet huma li l-persuna tkun somehow known magħrufa mal-vittma. Issa jekk tiġix minnha jekk tkunx hemm issues magħha li ilhom ikkaxkru snin. Ħaġa oħra link ħassib u fil-fatt dik hija waħda mill-affarijiet li l-Pulizija tinvestiga meta jkollhom omiċidju. Huwa semma kif Malta f'perjodu riċenti seħħew diversi delitti ta' nies li kienu magħrufa mal-Pulizija għall-involviment tagħhom fil-kriminalità organizzata u fi kliemu kollox jindika li dawn inqatlu minn grupp rival. Kien hemm perjodu li għexna żmien li rajna vittmi fil-triq jinqatlu vittmi li huma membri ta' għal-qasmana hekk huma magħrufin li huma membri fi gruppi ta' kriminalità organizzata li jkunu maqtulin b'mod li kollox ikun jindika jkunu maqtulin minn persuni li hemm interess għal fejn għandhom joqtluhom li ġeneralment jirriżulta li jkun gruppi ieħor li jkun qed imexxi l-istess tip ta' business illeċitu bħalma jkun qed imexxi l-vittma fi grupp ieħor. Għexna żmien iwa b'dak il-mod u grazzi tal dawk il-każijiet jidher li dal-aħħar żmien naqsu. Għal xi ikun naqsu hemm diversi raġunijiet. Dwar it-tilitti li għadhom mhux solvuti, l-Assistent Kummissarju semma kif mill-2000 l-hawn seħħew 119 qtil li minnhom ġew solvuti 94 u għalhekk baqa' 25 li għadhom mhux solvuti f'dan il-perjodu. Għamela ċara li l-Pulizija qatt ma talaq każ li għadu mhux solvut u għalkemm ikun jidher li l-każ ikun spiċċa fuq l-ixkaffa tibqa' għaddejja bl-investigazzjoni. L-Assistent Kummissarju żied jgħid li l-Pulizija tibqa' għaddejja bl-investigazzjoni anke għax din tgħin lill-familji tal-vittma jsibu ċertu serħan. Jien ngħid ukoll anke jekk ma tasalx bil-forsa l-każ, però l-fatt li każijiet mhux solvuti l-Pulizija tibqa' tagħmel ħelita fuqhom ukoll tgħin anke b'xi mod tista' taffi ftit minn dak li għaddu minnhom il-familjari tal-vittma. Għalli fraħem mill-aħħar vera sabiħ li ssir ġustizzja fil-qorti, għax fraħem mill-aħħar dak huwa x-xogħol tal-Pulizija u hekk għandu jkun, però il-fatt li il-każ jibqa' miftuħ b'xi mod il-familja tal-vittmi jippruvaw jibdew jifhmu x'ġara mill-eżiż tagħhom naħseb ukoll dik ta' ftehim ftit anke bħala closure għall familjari tal-vittmi. Dwar il-fatt li kważi nofs il-qtil ta' nisa seħħ minn persuna tiġi minnhom fosthom is-sieħeb jew l-eks-sieħeb, l-Assistent Kummissarju qal li ma jarax li kien hemm żieda f'din it-tendenza għax fi kliemu minn dejjem hekk kienet.